Maria, għaddeltijek min omor qalbi il-frua Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum qegħdin infakru f'qudiesa votiva l-isem ta' Marija, l-om tal-grazzji kollha. Ejjew niftħu qalbna l-kelma t'Alla illum. Kemm huwa għażiż li fil-ġurnata nsibu dan il-ħin biex niltaqgħu ma' Ġesu u nirċevuh fl-Ewkaristija. Ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emil billi ħallejt dmirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla fil-providenza tiegħek tal-aġeb intriet li l-Verġni Marija tagħti t-twelid lill-awtur tal-grazzji kollha. Lilna li qegħdin nitolbuk, għatina li bl-interċessjoni u t-talb tagħha niksbu il-grazzji meħtieġa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu, b'ordni ta' Alla Salvatur tagħna u ta' Kristu Ġesu, it-tama tagħna, lil Timotju, ibni tas-sew fil-fidi. Grazzja, ħnina u sliem minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Nizzaħaj l-Kristu Ġesu Sidna li tani l-qawwa għal dan ix-xogħol u li derlu li kienet tistħoq li l-fiduċja tiegħu u għamilni ministru tiegħu. Lili li qabel kont daj, persekutur u żebliħi tiegħu. Iżda sibt il-ħnina għax dak li għamiltu bla ma kont naf, billi kont għadni bla fidi. Anzi, lili, il-grazzja ta' Sidna kienet motija bil-kotra flimkien mal-fidi u mal-imħabba li hi fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Mulej inti jissem tal-wirt tiegħi, mulej inti jissem tal-wirt tiegħi. Ħarisni u Alla x'fik jien nistken, jienet lil-mulej int Sidi, m'għandix ġiti ħor ħliefek, mulej. Inti jissemu l-wirt tar-risq tiegħi, inti iżżomm fidejk xortija. Mulej, inti jissem tal-wirt tiegħi. Imbirek lil-mulej li tani il-fema, imqar bil-lejl qalbi tal-limni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Mulej, inti jissem tal-wirt tiegħi. Int tallimni it-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, hemm il-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Mulej inti jissem tal-wirt tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek mulej hi il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola
lid-dixxipli tiegħu. Jista' għama imexxi għama ieħor? Mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra? Id-dixxiplu mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħall-imgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna fajn huk u ma tarax it-travu li għandek fajnek int? Kif tista' tgħidlu l-ħuk? Hej, ejja nneħħilek it-tibna li għandek fajnek, meta m'intix tara t-travu li għandek fajnek int, jew wiċċ bieħor. Neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int, ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajn huk. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. L-esperjenza tal-ħajja tagħna turina kemm hawn tfixkil, jiġifieri kemm fil-fond tal-bniedem hemm xewqat tajjeb, kemm nixtieq ikolli l-paċi f'qalbi, kemm nixtieq ikun hawn paċi bejnietna, kemm nixtieq li nkun paċi ma' Ġesu, imma tibda tinduna li nsibu tfixkil. U ħafna drabi il-bniedem jafda ruħu f'idejn għama ieħor. Jistgħu jkunu għalliema tal-ħażin, għalliema tal-qerq, għalliema forlot, jistgħu jkunu ideoloġiji jew l-istil ta' ħajja li jibda jurik li hemm barra kull ma jleq u deb. Imminti tibda tinduna li ġewwa fil-fond tal-qalb tiegħek għandek bżonn dawl li jagħtihulek biss Ġesu. U tantu sabiħ dan id-dawl li jrid jgħaddilna Ġesu li l-Vanġelu jgħid li jien meta nitħarreġ niġi mgħallem, niġi mqawwi minn Ġesu, jiena nsir nixbħu, insir bħalu. U hekk mhux għama iwaqqama ieħor fil-ħofra, imma dak li għandu d-dawl iwassalni għal paċi. Mbagħad l-aħħar biċċa tal-Vanġelu. X'qed jgħid hawnhekk fil-Vanġelu ta' San Luqa? Li jien inħobb nipponta subajja. Aħna nies li nħobbu nagħtu tort il-ħaddieħor. Nippuntaw subajna l-inħaddieħor. Bla ma ninduna li meta nipponta subajja għandi iktar swaba jħarsu indirizzati lejja. U għalhekk Ġesu jgħid, inti qed tara t-tibna, ma tafx li t-travu jiżen iktar. Meta inti għandek travu qed tara t-tibna, x'qed jgħidli Ġesu? Iżen sewwa qabel tikkundanna. Iżen sewwa qabel tikkritika mod negattiv. Iżen sewwa meta taħseb li int biss qaddisa jew qaddis u l-bqija tad-dinja kollha midinbin. Madonna ta' Pino, f'dan is-santwarju għażiż, fil-jum tal-festa tal-grazzji, int li intlom l-awtur tal-grazzji kollha, għatina l-grazzja. Li issa li tħallna f'did-dinja noħorġu minna mingħajr ħtija. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Irresqu issa lill-mulej jittalbu l-intenzjonijiet tagħna. Bir-raġun l-ewwel talba tagħna tmur għall Papa Iljun. F'dal ġublew tat-tama, l-isqof tagħna Anton, dawk kollha li jwasslu l-kelma talla biex inislu fil-qalb tal-poplu tama dejjima nitolbu. Għat-talb ta' Omna Marija tal-Grazzji, Om tal-Grazzja. Għat il-grazzja lil-midneb li jsib il-paċi, partikolarment dawk li llum se jersqu hawnhekk għas-sagrament tal-qrar biex jagħmlu l-ġublew tat-tama, nitolbu ismana. Madonna, bl-interċessjoni tiegħek nitolbu għal paċi. Il-paċi fl-art ta' Gaza, f'Iżrael,
il-paċi fid-dinja kollha, il-paċi fi qlubna u l-paċi fil-familji tagħna. Nitolbu għall-eżistana mejtin Kevin Grek, imma nitolbu għal-mejtin l-aktar dawk devoti tal-Madonna biex tilqaħħom l-om ħelwa tagħna, l-om tal-grazzji tilqaħħom fil-ġenna. Nitolbu ismana. L-aħħar talba jekk trid tista' tkun tiegħek. Ippermettu li nagħmel talba għal voluntiera li jaħdmu magħna s-saċerdoti f'dan is-santwarju, l-aktar dawk li l-bieraħ ġew ħalli nżommu nadif dan il-post qaddis fid-dinjità li tixraqlu. Hekk nitlob għalihom iħallu kollox u b'mod volontarju jiġu ħalli kull min jidħol hawnhekk jinduna biżbuħija li l-Madonna trid turina, iżbuħija ta' Ġesu. Ir-resqu t-talb tagħna u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla Missier li jista' kollox. Il-qada s-sagrifiċċju mulej li qed nofrulek fit-tifkira glorjuża tal-Verġni Marija, l-Om tal-Grazzi kollha biex is-sagrifiċċju li offra Kristu iħabbibna miegħek u jkun għalina għajn ta' grazzja bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfo qlubna l-fuq, iżżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Veru Alla u veru bniedem. Għamiltu il-medjatur waħdini bejnek u bejn il-bniedem. Dejjem ħaj biex jidħol għalina. Fil-pjan tiegħu ta' mħabba ried lill-Verġni Marija l-Omm u s-sieħba tal-feddej taqdi dmir ta' Omm fil-Knisja, dmir ta' interċessjoni, dmir ta' maħfra, dmir ta' talb u ta' grazzi kollha. Għalhekk mal-Anġlu l-Qaddis Faruk u bil-qalb intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek, isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jingħataw minn raj ħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom.
Hekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħaj, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm illi jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr, int oġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Kevin Grek u l-mejtin tal-familja Grek. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġie kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrilna l-lum, għalma naħfru l-nuħati għalina. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tijak paċi fi żmienna, ek inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija isliem l-għaqda li jintrid fih li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja mulej Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej.
fahru o sagramenta fikruh nasi il-fer. Ringrazzjament għal wara tqarbin, mulejja nemmen fik kollok verità, mulejja nitma' fik kollok ħnina, mulejja nħobbok fuq kollox kollok imħabba, mulejja nindem għax offendejtek kollok tiba, mulejja nqaddes ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok dusija. Nitolbu. Issa li ħadna il-ħajja mill-lejjun tas-salvazzjoni fiċ-ċokontana nitolbuk biex bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija u għat-talb tal-Verġni Marija nintrabtu dejjem iktar ma' Kristu il-Medjatur tagħna u minn jum għal ieħor naqdu dejjem il-misteru tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Fl-aħħar tal-Qudies għal min jixtieq se ngħidu 3 Ave Marijiet. Ħafna huma dawk in-nies li jgħidulna minn tapinu jitolbu għalina. U jiena naqsam magħkom din ir-responsabilità biex nitolbu għal xulxin. Nitolbu għal grazzi li għandna bżonn, l-iktar għal min talab il-grazzja u ma qalax, u għal dawk in-nies li sfortunatament m'għandhomx min jitlob għalihom. Imbagħad min irid minnkom l-aktar dawk li għandhom xi okkażjoni jew talba partikolari min jixtieq minnkom nidħlu fil-kappella ħdej il-kwadru mirakoluż u nagħmlu ftit mumenti ta' talb fosthom it-talb għar-rebħ tal-indulġenza tal-ġublew tat-tama. Infakkarkom ukoll li fil-parroċċi kollha tagħna għada fil-għaxija is-Sibt u fil-Qudies kollu tal-Ħadd ħanamlu karità mhux żgħira man-nies ta' Gaza, ma' dawk it-tfal, dawk il-familji illi ilhom għaddejjin minn martirju għal tant u tant xhur. Jixraq li d-djoċesi tagħna, l-parroċċi tagħna iwiżnu anke jekk qatra f'oċean lin-nies partikolarment l-insara ta' Gaza City. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Kapini, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem bżonn. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, morru fil-paċi ta' Kristu.